li dil-ġlieda mhux biss ħadd iqaf, dil-ġlieda ħadd kompli u ħadd iħrax. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista li għamillu Peppi Azzopardi quddiem il-partitarji tiegħu fuq il-Fosos. F'inqas minn 24 sija mill-ħatra tiegħu bħala kap, Adrian Delija biddel id-diska tiegħu minn partit li jrid iġib laqda għal wieħed li se jkompli dak li għamel Sami Busuttil, jiġifieri jiġġieled u jattakka. B'reazzjoni għall-istedina li għamillu l-Prim Ministru biex jirrikkonsidra d-deċiżjoni tal-Oppożizzjoni li ma tuħux sehem fil-Kumitat li se jiddiskuti l-proġett tal-ġenerazzjoni tal-enerġija mill-iskart, Delija lanqas biss jikkunsidra l-importanza tal-kwistjoni tal-immaniġġjar tal-iskart. Fost iċ-ċabċib tal-partitarji tiegħu minflok qal li d-deċiżjoni il-Partit Nazzjonalista ħada u l-pajjiż jista' jaqta' qisu mill-kontribut tal-Oppożizzjoni f'din il-materja tant importanti. U l-Partit Nazzjonalista illi jkun ħa deċiżjoni, dik id-deċiżjoni ma jkunx ħada persuna, ma jkunx ħada individu, ikun ħada il-Partit Nazzjonalista. U meta l-Partit Nazzjonalista jiddeċiedi, dik hija deċiżjoni. Il-qasma fih dan il-Partit Nazzjonalista esponja wkoll il-kap Adrian Delija meta spjega li l-ħadd filgħodu prova jaqbad lil Chris Said, iżda dan ma wixbux u inqas attenda l-ewwel attività pubblika tal-kap il-ġdid. Intant waqt din l-istess attività, il-kap nazzjonalista nqabad f'kontradizzjoni mill-istess preżentatur fuq il-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizia. Delija ma ddejjaq xejn li jfaħħarha meta fetaħ il-kanuni kif kien jagħmel Busuttil fuq l-istituzzjonijiet. Dan minkejja li fil-kampanja elettorali huwa kien qal li m'hemmx post tal Caruana Galizia fil-Partit Nazzjonalista. Mhuwiex pajjiż normali dan. Mhuwiex. Jekk ippermettili, idu naġġlu għax għandi tista' ma tawax. Ironikament hija l-istess persuna li inti qed tgħid li tivvinta hija mbagħad l-istess persuna ġifieri għal Defni Caruana Galizia li qed tikkwota biex tgħid li fuq il-Labor għandha raġun. Ma tagħmilx differenza. Hemm ironika, hemm ironija. M'hemmx ironija. Fuq il-Labor tgħid il-verità u fuq il-Nazzjonalisti tikdeb. Mistoqsi direttament jaqbilx li l-btajjel tal-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa jintraddu lil ħaddiema, Adrian Delija prova jaħsel idejh u mar kontra din il-proposta. Fl-ekonomija tagħna. Għax m'għandix l-informazzjoni għax fuq il-ħaxixa informati. Din għal-lif tal-ħaddiema biex ikollhom iktar ħin mal-familja. Il-ħaddiema Maltin għandhom iktar lif fid-dinja. Fid-dinja. Il-ħaddiema Maltin għandhom fatwalment. Delija wara biċċar li tmexxija tiegħu hija kontinwazzjoni ċara ta' Sami Busuttil. Ċertament illi inkomplu dak li bdejna. B'reazzjoni l-Partit Laburista sostna li Delija falla l-ewwel test xkejken. Dan b'referenza talba sempliċi biex il-Partit Nazzjonalista ikun fuq kumitat dwar deċiżjonijiet importanti li għandhom jittieħdu għal futur tal-pajjiż dwar l-iskart. Il-Partit Laburista spjega li fl-ewwel sigħat wara l-ħatra ta' kap ġdid jidher li nbidel biss il-wiċċ dan għax Adrian Delija kien kważi negattiv fuq kollox.